It-tlieta ta' Deċembru huwa l-jum dinji ta' drittijiet tal-persuni b'diżabilità. Din is-sena l-Kummissjoni għad-drittijiet tal-persuni b'diżabilità adottat it-tema tan-Nazzjonijiet Uniti li hu l-bżonn ta' aktar għarfien dwar diżabilitajiet li ma jidrux. Il-baston l-abjad, il-krozza, il-hearing aid, il-blue badge, il-wheelchair u għadu oħrajn huma sinjali ċari li dak li jkun għandu diżabilità. Hawn ħafna nies li ma jużawx dawn l-għodda, iżda xorta waħda għandhom diżabilità. Sfortunatament, il-bniedem jgħix bl-istereotipi li jwasluh biex jibni l-preġudizzji. M'għandniex inkunu skjavi tal-preġudizzji. Soċjetà b'saħħitha u inklusiva tinbena fuq ir-rispett lejn xulxin, mingħajr ma nindagaw jekk dak li jkun huwiex diżabbli jew le. Ejja niftakru li l-bniedem ħaqqu r-rispett mhux il-baston l-abjad, il-krozza, il-hearing aid, il-blue badge jew il-wheelchair. Kull wieħed waħda minna għandu jew jaf il-xi ħadd illi għandu diżabilità. Hemm diżabilitajiet li huma evidenti, illi jidru, imma hemm oħrajn illi ma jidrux. Minkejja dan, hemm min jirnexxielu jegħleb din id-diżabilità dan l-ostakolu u jimxi l-qudiem, hemm min għandu bżonn l-għajnuna ta' xi ħadd ieħor, għandu bżonn l-għajnuna tal-politiċi, jew għandu bżonn l-għajnuna ta' istituzzjoni biex ikun jista' tassew jgħix ħajja normali u jimxi l-qudiem. X'qegħdin nagħmlu il-politiċi, però x'qegħdin nagħmlu anke fuq livell tanġibbli fl-iskejjel tagħna, fil-komunitajiet tagħna, fil-postijiet tax-xogħol biex naraw illi tassew kulħadd jista' jilħaq l-aspirazzjonijiet tiegħu minkejja d-diffikultajiet illi għandu. U allura bla dubju għandna dmir li nirrikonoxxu li tassew nagħmlu l-parti tagħna biex naraw li kulħadd jista' jimxi l-qudiem u kulħadd jista' jilħaq il-miri tiegħu mingħajr diffikultà. Dan huwa l-messaġġ li nixtieq inwassal li kull wieħed u waħda minna, anke jekk aħna stess għandna diżabilità immanka jekk ma għandniex, irridu nafu kemm huwa importanti u neċessarju li f'dan l-aspett nagħmlu dak li huwa meħtieġ minna. Illum qabelada rridu tassew ningħaqdu biex nindirizzaw dawn id-diffikultajiet. Kull min għandu bżonn l-għajnuna tagħna, allura qiegħed isejħilna biex tassew inkunu nistgħu nagħtuh l-imbuttatura meħtieġa. Kull ma rridu nagħmlu huwa li flimkien nissaħħu u nsaħħu anke lil dawn il-persuni. Il-jum dinji tal-persuni b'diżabilità jagħtina opportunità biex nirriflettu fuq drittijiet ta' faxxa ta' nies fis-soċjetà tagħna li faċli ħafna li leħinhom ma jasalx fid-dibattitu nazzjonali. Din hija faxxa ta' nies varjata ħafna. Minn barra li kull persuna b'diżabilità għandha l-istorja ta' ħajjita. U hemm numru wisq kbir ta' kundizzjonijiet jew mart li jfixklulhom ħajjithom. Saħansitra, hemm min ma jidhirx li għandu kundizzjoni u jispiċċa vittma tal-preġudizzju minn dawk ta' madwaru. L-aħħar ħaġa li għandhom bżonn huwa li sħabhom il-Maltin u l-Awċin ikomplu jżommuhom l-ugra. U għalhekk lillum niċċelebraw il-kisbiet ta' dawn ħutna Maltin u Awċin u naraw kif tista' s-soċjetà tagħna twiżinhom ħalli jkomplu jirnexxu. Din is-sena il-jum dinji tal-persuni b'diżabilità jaħbad fi żmien xejn sabiħa d-dinja. Konxju li r-restrizzjonijiet li daħħalna matul dawn ix-xhur kellhom impatt negattiv fuq numru ta' persuni b'diżabilità u l-qraba tagħhom. Kien hemm min ma rċevix it-terapiji li jeħtieġ biex ma jipperikolax saħħtu. Dan huwa piż kbir li qisna aħna u nfasslu l-miżuri li jgħinu sabiex ir-rata ta' trasmissjoni tal-virus tinżamm stabbli bl-anqas impatt possibbli għal poplu. F'kull deċiżjoni li ħadna, qisna li nsibu l-bilanċ li jnaqqas kemm jista' jkun l-effetti negattivi fuq is-saħħa mentali u emozjonali, kif ukoll fuq il-ħajja soċjali, edukattiva u ekonomika. L-imxija feġġet fi żmien ta' hawn kbir għal qasam tad-diżabilità f'Malta. Qatt daqs illum ma kellna persuni b'diżabilità li għandhom impjieg jew li huma mħajra bis-serjetà li jidħlu fid-dinja tax-xogħol. L-estensjoni tal-allowance tad-diżabilità għal min jaħdem turi li l-Gvern jemmen li d-diżabilità ma tgħibx mal-għadba tal-lan tax-xogħol. Iżda ma rridux ninsew f'min assolutament
ma jistax jaħdem minħabba l-kondizjoni tiegħu. Għalhekk li mis-sena d-dieħla se nissoktaw bl-impentana li dawn in-nies jingħataw l-ekwivalenti tal-paga minima nazzjonali. Għax nemmnu fit-tisħiħ ta' dawn l-opportunitajiet, ħadna d-deċiżjoni li għall-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna is-settur tad-diżabilità ikollu ministeru interament iddedikat għalih. Konvint li din id-deċiżjoni se tissarraf f'soċjetà aktar ġusta, aktar inklusiva u li tkompli ttejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-persuni b'diżabilità.